Nselmilkom illum it-3-9 ta' Ġunju tifkira ta' San Efrem, diaknu u duttur tal-Knisja. Nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u r-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Nitolbu waqt din il-Quddisa l-istudenti li qed iħejju ruħhom jew jagħmlu l-eżamijiet f'dawn il-jiem. Nitolbu biex l-Ispirtu Santu jidawwalhom u jnebbaħhom sabiex jarfu jesprimu dak li studjaw u talmu u bil-kuraġġ kollu jkomplu javvanzaw għal ġid tagħhom u tas-soċjetà kollha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum qegħdin infakru lil San Efrem diaknu. Twilet fis-sena 306, ħafna sekli ilu, ġo belt fis-Sirja jisimha Niblisi. U sar nisrani meta ta' 18-il sena għażel li jitgħammed. Id-deċiżjoni tiegħu li ħaddan il-Ġesu kienet deċiżjoni adulta. U wara iddedika ħajtu biex jaqdi lill-isqof tal-belt li kien jismu Ġagbu u iddedika ħajtu wkoll għall-predikazzjoni. Qatt ma sar saċerdot, ħajtu kollha baqa' diaknu u kien apostlu tad-dottrina il-vera, tat-tagħlim qaddis tal-Evanġelju. Kien ukoll poeta u magħruf ħafna għall-linjijiet sbieħ li kiteb u li bih għallem ġenerazzjonijiet sħaħ ta' nsara. Aħna llum insellmulu għaliex bħal 100 sena ilu fl-1920 il-Papa Benedittu XV iddikjarah duttur tal-Knisja. Ukoll għaliex miet vittma tal-pesta. Iddedika ħajtu f'Edessa biex jaqdi lill-proxmu, tant kien bniedem avdat li anke meta kien hemm mument ta' ġuħ kbir għażluh biex ikun garanti li kulħadd jieħu semu ċerta ġustizzja. Mbagħad ġiet il-pesta fuq il-belt u miet kawża ta' dik l-epidemija ta' dak iż-żmien. U għalhekk f'dawn iż-żminijiet ta' pandemija nitolbu l-interċessjoni ta' San Efrem. San Ġorġ Preka kien devot ħafna ta' San Efrem u l-kalkitbiet tiegħu u fil-fatt kiteb ktieb sabiħ kważi poetiku talba lil Ġesu li San Ġorġ Preka semmih is-Salm Evanġeliku tas-Sirijaku għaliex San Efrem kien mis-Sirja. Il-laqam tiegħu huwa iċ-ċetra tal-Ispirtu Santu. U għalhekk nitolbu l-interċessjoni ta' San Efrem biex aħna f'ħajjitna nkunu għanja sabiħa ta' maħabba għal xulxin, għal proxmu tagħna u għal Alla. U għalhekk nitolbu maħfra illum fil-biru ta' din il-Quddisa bl-interċessjoni ta' San Efrem għal bnubietna kollha. Int li tiftaħ dirajk lil midinbinu taħfrilhom mulej ħnina. Inti rajt tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek, Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina.
Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej sawwab fi qlubna l-Ispirtu Santu li nebbaħ lid-Djaknu Sant Efrem biex jinseġ in-nijiet ta' tifħir fuq il-misteri tiegħek u mlih bil-qawwa biex jaqdi lilek waħdek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Elija mar jinħeba ħdejn il-wied. Imma wara ftit ta' żmien il-wied nixef għax ma kienitx għamlet xita fil-pajjiż. Il-mulej kellem lil Elija u qallu: Qum u mur f'Sarefta ta' Sidon u oqgħod hemm. Jien ikkmandajt lil waħda armla minn hemm biex titimek. Qam u rħiela lejn Sarefta. Kif wasal ħdejn bib il-belt kien hemm waħda armla tiġbor il-ħatab. Elija sejħilha u qalilha: Jekk jogħġbok, ġibli f'bieqja bela ilma x'nixrob. Iju sejra, Elija reġa' sejħilha u qalilha: Ġibli wkoll jekk jogħġbok kisra ħobs f'idek. Hija wieġbet: Daqskemm hu ħaj il-mulej Alla tiegħek m'għandi xejn maħbus, qabda tqiq f'ġerra u ftit żejt fil-kus kull ma baqali. Ara qiegħda niġbor biex tgħin ħatab. Issa nħejji xi ħaġa lija u għall-ibni u mbagħad nikluha u mmutu. Elija wieġeb: La tibżax, mur u għamel kif qedtli, imma qabel għamel ftira żgħira għalija u ġibieli. Imbagħad għamel għalik u għall-ibnek. Għax din hi l-kelma tal-mulej Alla ta' Iżrael. Il-ġerra ta' tqiq ma tintemm qatt u l-kuls taż-żejt ma jitbattalx sa dakinhar li l-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż. U dik marret u għamlet kif qalilha Elija. Damu jieklu għal żmien hi u hu u dara kollha. U l-ġerra ta' tqiq ma ntemmitx u l-kus taż-żejt ma tbattalx kif kien qal il-mulej permezz ta' Elija. Il-kelma tal-mulej. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Weġibni meta nsejjaħlek, Alla tal-ġustizzja tiegħi. Oħroġni fil-wisa meta nkun imdejjaq, ħenna lija u isma' talbi. Intom bnedmin, kemm se ddumu twebsu qalbkom, għax tħobbu l-fruqa u tfittxu l-gideb. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Kunu għafu li l-mulej wara tiba kbira miegħi, jismani l-mulej meta nsejjaħlu, tredu bil-biża' u la tidimbux, għażbu f'qalbkom bil-lejl u isktu. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Ħafna jgħidu min jurina r-risq. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Int nissilt lena f'qalbi aktar mill-kotra tal-qamħ u l-imbit tagħhom. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-għemejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art. Imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma. Ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed lief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba.
anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bih. Intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Dawn iż-żewġ tixbijat huma profondi u l-mulej japplikom għalina id-disċipli tiegħu. Il-melħ fi żmien Ġesu kien prezzjożissimu. Għalhekk anke madwar il-gżejjer tagħna għandna postijiet propju indikati bil-manifattura tal-melħ mill-baħar, il-mellieħa, is-salini. Fiż-żewġ gżejjer tagħna għandna postijiet fejn missirijietna kienu jieħdu l-melħ mill-baħar għaliex kienet xi ħaġa tassew prezzjuża. Niftakru il-vjaġġ kbir li għamel Gandhi qasam l-Indja sakemm wasal sal-baħar biex jagħmel il-melħu għax ma rridx li ħallas it-taxxa lill-Imperu Brittaniku. U dik il-mixja kbira biex jagħmel il-melħ mill-baħar direttament saret il-mixja tal-libertà tal-poplu Indjan. Il-melħ fi żmien Ġesu mhux biss kien prezzjuż, imma kien ukoll il-mezz kif inti tagħti t-toma lill-ikel u il-mezz kif tippreserva mod speċjali l-laħmijiet. Dak kollu li seta' jeħżien faċilment kien jiġi imħares mit-taħsir mill-korruzzjoni permezz tal-melħ. U allura din l-espressjoni ta' Ġesu hija profonda ħafna. Iridna li nkunu toma tajba fis-soċjetà ta' żmienna, iridu nkunu wkoll komunità li ngħinu lid-dinja teħles minn dak kollu li jġib it-taħsir. Id-dawl ovvjament huwa f'kuntrast mad-dlam. Id-dawl li ma jistax jinħeba jgħid Ġesu, li jitpoġġa fuq l-imnara. L-imnara l-erq tagħha huwa n-nar. Huwa mezz kif inti n-nar id-dawl tpoġġih mod li jkun jista' idawwal lil kull min ikun fid-dar. Aħna meta nħarsu lejn il-qaddisin nifhmu kemm kienu melħ u dawl. Efrem, li djaknu li qed niċċelebraw illum, għex f'kuntest fejn il-Knisja kienet għadha qed tgħix mumenti ta' persekuzzjoni, ma kienx faċli tagħżel li tkun nisrani u ta' 18 sena jiddeċiedi li jrid jitgħammed, li ħaddan lil Ġesu f'ħajtu. Imbagħad kellu ċans ukoll jgħin lill-isqof ta' Niblisi u f'Edessa fejn imbagħad kellu jaħrab meta Niblisi ġiet meħuda mill-Persjani, kien point of reference. San Efrem kien tant bniedem li ħaddem u għex dak li għallem li allura kellu rispetta kulħadd. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tiegħu, niftakru li kien vittma ta' epidemija ta' żmien u miet bil-pesta waqt li qed jgħin lil ħaddieħor. U bl-interċessjoni tiegħu nitolbu wkoll mhux biss għall-vittmi li fid-dinja huma mijiet ta' eluf, fostna huma ftit imma fid-dinja mijiet eluf. U anke f'dawk li taw ħajjithom biex ikunu jistgħu jaqdu lill-oħrajn bħal m'għamel San Efrem. Nresqu t-talb tagħna
qoddim il-missier bl-interċessjoni ta' San Efrem u nitolbuh li ħajjitna tkun melħ, tkun dawl u fl-istess ħin ukoll tkun għanja sabiħa ta' mħabba, ta' tama, ta' fidi. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni ta' Sitna Marija u ta' San Efrem u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikun joġbok u Alla s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna nofrulek fit-tifkira ta' Sant Efren Djaknu biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollna kemm aħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li l-Knisja tiegħek fil-festa ta' Sant Efrem, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, floli ta' smuwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna, floli ta' smuwiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed
ħallilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Efrem u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieti tqaddis ismek, tiġi saltinatek. Ikun li trid kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxtijak jassaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni mieħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbu li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħed nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Jisem d-dem ta' Kristu Ġesu.
namlu flimkien it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu il-ħobs ħaj tagħna, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mgħallem tagħna, ħalli fit-tifkira ta' Sant Efren nitgħallmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sina. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej, il-roddu ħajl. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-rużarju għal paċi fid-dinja, b'mod speċjali l-paċi fis-Sirja fejn twilet Sant Efrem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kull jum agħtina llum affrinna ġnubietna bħalma nafru minnu għati għarina daħalniex fit-tiġrib iżda risna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-batija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltinatek e kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum ħafrinna ġnubietna bħalma nafru minnu ħati għarina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-dinja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum ħafrinna ġnubietna bħalma nafru minnu ħati għarina, għaddaħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-dinja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Parina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nitfu nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nagħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-dejja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu sma. Kristu il-qattal tagħna, Kristu l-qattal Missier eternalla, Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna għalina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna għalina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna għalina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-Grazzja talla, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġe, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdussija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnista minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħdlu bit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħdlu bit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħdlu bit tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jisaqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-veġdi mqazza Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna.
Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Sebastian Martri, San Turrokku, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preka, Beato Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani, Sant Efren Diaknu, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla l-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. Qabel intemmu dan il-moment ta' talb ninformakom illi fuq il-website vjaġġ.knisja.mt tistgħu issibu id-dokument Knisja Waħda Vjaġġ Wieħed, dokument li jagħti l-viżjoni tal-Knisja f'Malta għall-4 snin li ġejjin u li nieda l-Arċisqof Charles Xikluna waqt qudiesa fil-Grotta ta' San Pawl ir-Rabat il-Ħadd li għadda. Id-dokument huwa aċċessibbli wkoll minn knisja.mt. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:09
għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u t-talba tar-Rużarju. Grazzi u nsemmilkom.